Fl-ewwel 3 snin tiegħu il-Gvern irnexxilu jtejjeb il-ħajja tal-familji Maltin u għawdxin anke permezz ta' proġetti fil-qasam tas-saħħa. F'dan is-settur rajna tnaqqis fil-listi ta' stennija ta' operazzjonijiet. Problema kbira li Gvern Nazzjonalista kien jgħid illi tissolva biss fl-aħħar tad-dinja. Jispikka l-fatt li m'hemmx listi ta' stennija għal operazzjonijiet tal-qalb. Fl-istess ħin iż-żmien ta' stennija għal MRIs naqas minn 18-il xahar għal 3 xhur. L-istennija l-operazzjonijiet tal-katarretti niżlet minn 36 xahar għal 6 xhur. Naqsu wkoll il-listi ta' stennija għal bdil tal-irkoppa u l-ġembejn, fost oħrajn. Kien hemm ukoll żieda ta' operazzjonijiet magħmula. Dawn żdiedu bl-eluf bit-teatri jintużaw ukoll f'ħinijiet bikrin ta' filgħodu u fit-tmiem il-ġimgħa. Il-Gvern beda jaħdem ukoll biex jindirizza l-problema tas-sodod fl-isptar Mater Dei. Żdiedu 30 sodda għax intużaw spazji moħħlija. Fil-waqt li ġiet inawgurata il-Medical Admission Unit bilan li jiżdiedu aktar minn 68 sodda. Proġett li l-Gvern lesta fil-ħin minkejja l-problema tal-konkos ta' kwalità inferjuri f'Mater Dei. Il-Gvern beda jindirizza u solva wkoll il-problema tal-mediċini out of stock. Taħt Gvern Nazzjonalista kien hawn mal-130 mediċina out of stock. Iżda llum il-ġurnata rari ikun hawn mediċina out of stock. Wara li x-xogħol kien waqa' tard il-Gvern fetaħ l-isptar tal-ONKOLOՂIJA. Fl-istess ħin irnexxielu jimmodernizza ċ-ċentri tas-saħħa b'apparatu ristrutturar. Dan kollu ħafna aktar fil-qasam tas-saħħa sar b'investimenti ta' miljuni ta' euro għax minn ekonomija b'saħħitha għandu jgawdi kulħadd.